Il-budget preżentat din il-ġimgħa kompla jtella l-ambjent fil-kuntest wiesa' tiegħu fuq nett tal-aġenda tal-pajjiż bi pjan fit-tul li jinfatam minn skadenzi u ċikli elettorali. Dan sostnih il-Ministru Aron Farrugia f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li ridu għal uliedna. Fit-Triq Sant'Anna fil-Furjana, il-Ministru għall-Ambjent irrimarka li wara l-istudji ġeoloġiċi issa l-Gvern se jimxi għall-istudju tal-impatt fuq it-traffiku, studji strutturali u arkeoloġiċi biex din l-arterja traffikuża tinbidel fi ġnien li jibqa' sejjer sal-belt. L-istudji dwar it-tisqif tal-mini ta' Santa Venera jinsabu għaddejjin ukoll. Il-Gvern qed jesplora wkoll il-possibilità li f'dan il-proġett il-Gvern jissieħeb mal-privat. Miżuri huma costed ħajtwettqu u jwasslu l-pajjiż biex jingħaqad mal-aqwa pajjiżi fuq livell Ewropew. Qed nitkellmu dwar il-manager tal-iskart, il-skadenzi li għandna fuq tibdil fil-klima, it-tħaddir fl-urban, imma fuq kollox indirizzajna wkoll is-settur tal-ippjanar li huwa kontroversjali u bekk tajna l-inċentivi neċessarji biex first time buyers imma wkoll nies li ħajixtru proprjetà immorru lejn żoni b'inċentivi tajbin bħal Puma pereżempju il-qaba tar-raħal. Dan il-budget kompla jindirizza wkoll is-settur tal-kostruzzjoni. Hawn is-segretarju parlamentari responsabbli għall-kostruzzjoni Chris Agius qal li din is-sena dan is-settur irreġistra rekord ieħor ta' kuntratti fuq xiri ta' proprjetà bil-valur totali ta' xiri qabeż il-260 miljun euro. Matul din is-sena twaqfet l-Awtorità l-Bini Kostruzzjoni u f'dan il-budget qed naraw li intuwa budget ta' 9 miljun euro sabiex tkun tista' iżżid ir-riżors uman, tkun tista' tejjeb l-operat tagħha sabiex dan is-settur inkomplu nħarsuh.